Il-Gvern Laburista ma kienx kapaċi jikkonvinċi lill-Kummissjoni Ewropea fil-proċess biex jikseb fondi ħalli jkun jista' jwettaq il-proġett tal-pipeline tal-gass u għalhekk tellifna b'madwar 400 miljun euro. Dan il-proġett kellu l-intenzjoni li jaqgħad lil pajjiżna ma' netwerk Ewropea tal-gass u bih kull familja u negozju kienu jifrankaw il-flus mill-kontijiet tal-enerġija. Iżda minkejja l-impenn tal-Gvern Nazzjonalista immexxi minn Lorenz Gonzi bejn l-2008 u l-2013, fl-aħħar 7 snin il-gvernijiet ta' Muscat u Abela jidher li m'għamlu xejn biex dan il-proġett jimxi l-qudiem u jsir. It-tkaxkir tas sajn tal-Gvern wassal biex il-Kummissjoni Ewropea laħqet bidlet femta dwar il-priorità tal-gass fis-sistema tal-enerġija. Dan hekk kif biex tilħaq il-miri ambjentali tagħha, l-Unjoni Ewropea naqset il-livell ta' priorità fejn jidħol l-użu tal-gass. Xi ħaġa li pajjiżna kien jevita li kieku l-Gvern Laburista ma damx biex mexxi l-proċess. F'dan l-istadju pajjiżna se jkollu jbiddel il-politika tiegħu dwar l-enerġija hekk kif is-snin li ġejjin l-Unjoni Ewropea mistennija tħarrax il-pożizzjoni tagħha fil-konfront ta' proġetti tal-gass. Għaldaqstant il-Gvern aktar xi kollu jażel li jmur għal sistema tal-idroġenu. Analisti qed jgħidu li dan kollu hu ċertifikat ħażin ieħor għat-tmexxija tal-Gvern Laburista għax ma tħarrix biżżejjed fit-tul. Dan fl-istess waqt li esponenti ewlenin tal-Gvern u l-Partit Laburista kienu mitlufin fit-bażwir marbut mal-Power Station il-ġdida u t-tanker tal-gass. Dwar din l-aħbar żvelat tal-ħadd mill-Malta Today skit totali min-naħa tal-Prim Ministru Robert Abela. Bil-Partit Nazzjonalista jgħid li din l-aħbar tikkonferma kemm il-politika tal-Gvern Laburista fil-qasam tal-enerġija hija antikwata.